Iċ-ċentri tal-LEAP jipprovdu għajnuna tal-ikel lil diversi familji li għaddu minn esperjenzi differenti. Buħud jippruvaw iqumu fuq saqajhom u jsiru indipendenti. Ma' One News id-direttur tal-LEAP, Stephen Vella, irrakkonta storja ta' suċċess ta' persuna li m'għadix tistrieħ mill-għajnuna tal-ikel. Esperienza sabiħa fejn mara b'żewġ titfal li hija single mother ġiet fl-uffiċċju tagħna aħna nqasmu l-ikel u qaltilna tibatu lix iktar biex niġi niġbor il-kaxxa u aħna fim minnhom ħarisna lejn xulxin għadna x'ġara. Qaltilna x'issa sib xogħol u nista' nkampa waħdi fil-ħajja u dik hija xi ħaġa sabiħa li n-nies li qegħdin jibbenefikaw minn ċerti servizzi jakkwistaw ir-rigni f'ħajjithom u jirrealizzaw li jistgħu jgħixu indipendentement minn xi għajnuna li tiġi mogħtija lilhom. Iċ-ċentri LEAP imqasmin madwar Malta u Għawdex qed jipprovdu ikel lil madwar 3800 familja filwaqt li jħarsu mill-qrib lejn is-sitwazzjoni ta' 8000 persuna. Stephen Vella sostna magħna li pajjiżna jiġi l-ewwel f'dik li għandu x'jaqsam ma' kemm jintlaħqu nies mill-għajnuna offruta. Filwaqt li l-medja Ewropea hija ta' madwar 40%, pajjiżna jilħaq id-9% ta' dawk li jintlaħqu biex jingħataw l-għajnuna. L-għajnuna li tingħata mhix biss waħda materjali iżda wkoll hemm mod kif il-familji fil-bżonn jingħataw tarif fuq kif jistgħu jimxu iktar flimkien u b'hekk titjieb ir-relazzjoni bejn il-membri tal-familji li huma l-aktar fil-bżonn. Is-Sur Vella saħaq magħna li qed jiltaqa' ma' sitwazzjonijiet fejn inqas nies qed jiddependu mill-għajnuna tal-ikel. Dan fl-isfond ta' tkattir tax-xogħol li jeżisti f'pajjiżna. Xogħol minnhom jinqabdu f'dik il-perjodu fejn meta tinħareġ lista forsi jkunu fi stat prekarju, però mbagħad ġieli li ma jkollhom xogħol bħalma tajjeb inti li jista' jkun li meta kemm jirċievu l-ittra jkunu ġa daħlu fid-dinja tax-xogħol u ma jħossux il-ħtieġa li jiġu.